Lodwa tajba. Illum 18 ta' Jannar il-Knisja tibda l-ġimgħa ta' talb għall-għaqda tal-insara. Din is-sena l-ġimgħa ta' talb għandha t-tema meħuda mill-Ittra ta' San Pawl lill-Efesin, hemm ġisem wieħed u ruħ waħda l-istess kif kontu msejħa għal tama waħda. Iċ-ċelebrazzjoni Ewkaristika li ser tiġi ċċelebrata llum ser issir bil-kappella ġewwa l-Palazz tal-President ta' Malta f'Ħattart. Din il-kappella ġiet iddiżinjata mill-ġeneral Sir George Whitmore u nbniet għal qima protestanta fis-seklu 19. Iżda meta t-tieni iben ta' Reġina Vittoria, Alfred Ernest Albert, ġie stazzjonat Malta ma' martu l-Grandukessa Marija Aleksandrovna u kienu joqogħdu fil-Palazz ta' San Anton, din il-kappella ġiet adattata għal ħtiġijiet reliġjużi tal-Grandukessa li kienet nisranija Ortodossa Russa. Il-kappella sar ilha restawr fl-2013 u llum isservi għar-rit nisrani Latin. Jiċċelebra l-quddiesa l-Arċisqof Charles Scicluna. L-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Merħba f'din il-Knisja ta' stil neoklassiku imma li għandha ikonografija sabiħa orjentali, Bizantina u li tfakkarna li Ġesu mhux biss Emmanuel Allamana imma wkoll is-Salvatur tagħna. Nixtieq nirringrazzja ħafna lill-eċċellenza tagħha l-President li stednitna hawnhekk f'din il-ġurnata sabiħa wara dak il-maltemp li kellna u li se jkollna wkoll skont kif qed jgħidu u li fiha qed niċċelebraw il-frott tal-art u xogħol il-bniedem. Għax iċ-ċitru li introduċew l-Arab f'pajjiżna sar f'dawn l-inħawi propju xi ħaġa straordinarjament tajba li saħansitra l-kavallieri kienu jesportaw lill-prinċpijiet tal-Ewropa. Il-larinġa Maltija ċitru Malti għandu benna speċjali li tfakkarna wkoll fil-benna tal-ħnina ta' Alla. Forsi jekk ikollok xi toma qarsa ftakar fid-nubietek, imma l-ħlewwa tfakrek fil-maħfra li jxieq jagħtik il-mulej. Fil-bidu ta' din qudiesa jew nitolbu maħfra l-Alla ta' dnubietna u nitolbuh iħenna lina. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li ngħadni b'ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirjieti. Tiegħi bl-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, lill-Anġu l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi flat lill-bnedmin ta' dira tajba. Infaħruk, inberkuk, naduraw, natugġih, irrodulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema,
Alla missieri tista' kollox. Mulej iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf tal-Alla ben il-missier. Int li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħid nubiet tad-dinja il-qatt talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla ta' seta' bla tarf li taħkem fuq kollox, fis-sema u fl-art. Isma' bitjieba t-talb tal-poplu tiegħek u għatina l-paċi fi żmienna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u li miegħek jgħixu jisaltar fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal jiem ta' dejjem. L-ewwel qari mill-ktieb tal-profeta Eżajija. Il-mulej qalli: Iżrael, int il-qaddej tiegħi, bik jiena nkun infaħħar. Issa tkellem il-mulej li minn ġu fommi għamilni qaddej tiegħu biex għandu nreġġa' lura lil Ġakobb u biex Iżrael jinġabar miegħu mill-ġdid. Għax jien kont infaħħar f'għajnejn il-mulej u Alla tiegħi kien il-qawwa tiegħi. U hu qalli: tkun ħaġa żgħira wisq għalik li int tkun il-qaddej tiegħi biex tqajjem it-tribù ta' Ġakobb u treġġa' lura l-fdal ta' Iżrael. Jien nagħmel minnek dawl għal ġnus biex is-salvazzjoni tiegħi sa truf l-art tinfirex. Il-kelma tal-mulej. Għas-salm responsorjali ngħidu flimkien: hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Ittamajt b'tama qawwija fil-mulej u niżel ħdejja u sema l-għajta tiegħi. Għedli fuq fommi għanja ġdida, għanja ta' tifħir lill-Alla tagħna flimkien: hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Int ma titgħaxxax b'sagrifiċċji u b'offerti, imma widnejja int ftaħtli. Ma tlabtnix vittmi tal-ħruq u tat-tpattija, imbagħad jien għedt: hawn jien ġej. Ngħidu flimkien: hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Fil-bidu tal-ktieb hemm miktub fuqi li nagħmel ir-rieda tiegħek. Alla tiegħi, dan joġobni, il-liġi tiegħek ġewwa qalbi. Ngħidu flimkien: hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Xandart il-ġustizzja f'ġemma kbira, xuftejja ma żammejthomx magħluqa. Mulej, dan inti tafu flimkien: hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Bidu tal-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostlu lil Korintin. Pawlu li Alla ried isejjaħlu biex ikun apostlu ta' Kristu Ġesu u sostenni ħuna lill-Knisja ta' Alla li qiegħda f'Korintu. Lil dawk li tqazzu fi Kristu Ġesu imsejħa biex ikunu qaddisin flimkien ma' dawk kollha li f'kull pajjiż isejħu l-isem ta' Ġesu Kristu, is-sitt tagħhom u tagħna. Grazzja u slim mingħand Alla missierna il-mulej Ġesu Kristu. Il-kelma tal-mulej. Alleluja. Il-verb sal-bniedem u għammar fosna u lil dawk li laqgħuh tom is-seta li jsiru ritalla. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Dak iż-żmien Ġwanni ra lil Ġesu riesa leħ u qal: araw il-ħaruf ta' Alla li jneħħi id-dnub tad-dinja. Dan hu li għalih għedtilkom warajja ġej bniedem li hu aqwa minni għax kien qabli. Anqas jien stess ma kont nafu, imma jien għalhekk ġejt nagħmmed bl-ilma biex hu ikun marraf lill-Iżrael.
U Ġwanni xet għalih u qal, jiena rajt l-Ispirtu niżel mis-sema bħal ħamiema u joqgħod fuqu. Ta' bilħaq, anqas jien ma kont nafu, imma dak li batni nammed bl-ilma u stess għalli. Fuq min tara l-Ispirtu jinżel u joqgħod, dak li jammed bl-Ispirtu Santu. Dan rajtu bajnejja u għalhekk xedt, dan u liben ta' Alla. Il-kelma tal-mulej. Bit-talim tal-Evanġelu. Bidna. Id-domanda fondamentali li ipoġġi qudiemna dal-Vanġelu li għadna kemm smajna hija imma minu Ġesu? X'ħadd jiltaqa' miegħek li ma jafux u jgħidlek imma minu Ġesu? U San Ġwan qed jipprova jispjegalna l-identità ta' Ġesu. Araw il-ħaruf ta' Alla. Ovvjament aħna qed naraw raġel ta' 30 sena mhux annimal simpatiku kemmu simpatiku, għaliex meta jara lil dan il-Mastru Daxxa ta' Nazaret, magħruf bħala bin Giuseppi u bin Marija ta' Nazaret, ma jgħidx dan hu raġel veru sew, ma jgħid il-ħaruf ta' Alla. Bl-Aramajk li kienu jitkellmu fi żmien Ġesu, li kien jitkellem Ġesu, li jitkellem Ġwanni l-Battista, l-istudjużi għalmenu uħud minnu jgħidulna li l-kelma ħaruf tista' tfisser ukoll tifel jew iben u anke għaddej. U allura b'kelma waħda Ġwanni qed jindika persuna ġwejda, wara kollox Ġesu jgħidilna italmu minni għax jien ta' qalb ħelwa u umli. Karatteristiċi li fl-immaġinarju tagħna nassoċjawhom faċilment ma' ħaruf ġwejjed. Bħalma jgħid il-profeta Iżajija fil-profezzi li naqraw fil-ġimgħa l-kbira. Bħal ħaruf ittieħed biex iġiżżuh għal-qatla ma fetax fommu, s-silenzju tiegħu. Il-persuna ġwejda, il-persuna kalma, l-ġernuna serena. Il-ħaruf ta' Alla, imma wkoll huwa il-qaddej ta' Alla, huwa liben ta' Alla. Dan jikkonfermah meta jerġa' jinsisti fit-tmiem il-Vanġelu jgħadna kemm smajna, dan hu liben ta' Alla. U dina xi ħaġa kbira ħafna. Għax bniedem ludi li jgħid li Alla għandu iben u li Ġesu l-iben ta' Alla qed jarrafna wkoll xi ħaġa mill-qalb ta' Alla. Fil-fatt f'dan il-Vanġelu mill-ewwel kapitlu ta' Ġwanni, tal-Vanġelu ta' Ġwanni, niltaqgħu diġà f'dawn fil-ftit versi ma' Alla li huwa il-Missier li jispira lil Ġwanni, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Għaliex Ġwanni stess jgħid fuq min tara l-Ispirtu jinżel u joqgħod, dak li jgħammed bl-Ispirtu Santu. L-Ispirtu Santu li huwa l-qawwa li tmexxi l-Ġesu li mħabba li tanimah u tħeġġiġlu qalbu. San Ġwan jgħid xi ħaġa li kienet imħabbra diġà lil mamà ta' Ġesu meta l-Anġlu Gabriel derilha u proponila li tgħid biex tkun omm Alla. U jgħid dan hu l-ħaruf ta' li jneħħi id-dnubiet jew id-dnub tad-dinja. Fis-silta li għadna kemm rajna mhux id-dnubiet jgħid id-dnub tad-dinja. Id-dnub tad-dinja li żjed wieħed fondamentali li naraw anke f'tant effetti llum hija supervja. Id-dnub tad-dinja huwa supervja. U għalhekk il-ħaruf jikkontrasta mad-dnub tad-dinja.
U l-immaġini ta' Ġesu bħala l-ħaruf u stess jgħidina ta' qalb ħelwa u umli jatina il-mod kif uġi ġarraf is-seta ta' dlamijiet, is-saltna ta' Satana, il-ħakma ta' dnub. Minflok is-supervja ġabilna l-umiltà. Wara kollox, anke f'din il-laqgħa ta' dawn iż-żewġ persuni, Ġwanni u Ġesu, hemm umiltà kbira. Ġwanni li jiddikjara l-identità ta' Ġesu u jgħid aqwa minni ma jistħoqlix li jiena inħoll anke il-qorq tiegħu. Ta' bilħaq jiena ma kontx nafu imma dak li batni nammet u stess qalli fuq min tara l-Ispirtu jinżel joqgħod dak hu li għammet bl-Ispirtu Santu. Dan rajtu bajnejja u għalhekk xedt. Kemm ħaġa straordinarja di l-esperjenza ta' Ġwanni. Rajtu bajnejja qed jindika li l-esperjenza tal-Magħmudija fil-Ġordan kienet xi ħaġa li sorprendiet anke lilu li uritu l-identità vera ta' Ġesu u qed jixed għaliha. Ġwanni il-Battista jixed għall-identità ta' Ġesu sal-aħħar anke bil-martirju tiegħu. Għax quddiem Erodi u Erodijade il-mara ta' ħuh Filippu jibqa' jinsisti fuq il-fedeltà u fuq il-verità u jitlef rasu għax qatawilu bħala xhud bħala martri għal verità li hu Kristu. Illum aħna niskopru l-identità ta' Ġesu bħala din il-preżenza safja, din il-preżenza umli, din il-preżenza ta' ħlewwa, ta' tenerezza. Nifmu wkoll li b'din dawn il-kwalitajiet, dawn l-atteġġjamenti. Ġesu ġie ħassar id-dnub tad-dinja u jafu kol jatina il-mediċina għad-dnubiet tagħna. Jew illum nilqoh b'umiltà u ngħidulu saffina mis-supervja u d-dnub tagħna. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art. Dak kollu lider u dak li ma jedix. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawn minn dawn, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuha lina pata taħt Ponċju Pilatu, mietu li fnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kotba mqazza. U tela s-semaw qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li hu meqjum u mmeġġa flimkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem f'hom il-profeti. U fi knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqarma mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ejjew irresqu t-talb tagħna quddiem il-Missier f'ibnu l-Ażiż bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. U l-ewwel nett nitolbu għall-Papa Ljun, għalina l-isfijiet, għas-saċerdoti, għalina l-insara biex inkunu xhieda ta' minnu tassew Ġesu. Nitolbu. Nitolbu għas-setanin tad-dinja li għandhom bżonn ħafna erf, ħafna għaqal u jekk ma jieħdux għalihom ftit umiltà. Nitolbu. Nitolbu għal-poplu tal-Iran mod speċjali f'dawn il-ġranet. Nafdaw fidejn Sitna Marija. Nitolbu. Nitolbu għal-bdiewa tagħna li f'dan il-maltemp jifirħu bix-xita u jinkeddu bis-silġ biex il-mulej ħarishom u jipproteġġilhom
ix-xogħol tal-ara ta' ġbinhom. Nitolbu għalina l-koll biex aħna niltaqgħu illum u nifirħu bil-frott tal-art u niltaqgħu u nifirħu b'xulxin, il-mulej jagħtina sens ta' ħlewwa u ta' paċi u ta' armonija. Nitolbu. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Għatina mulej li niċċelebraw dawn il-misteri kif jixra, għax kull darba li nġeddu t-tifkira ta' dan is-sagrifiċċju iseħħ l-emil tal-fidwa tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kullimkien irrodulek ħaj bi Kristu Sidna. Weħenna lina fil-miżerji tagħna u oġbu jitwielet minn verġni. Miet fuq is-salib biex jeħlisna mill-mewt ta' dejjem u rxox tal-ħajja biex jagħtina l-ħajja bla tmiem. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, maqtejja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu ta' glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-oli tas-snowiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-oli tas-snow. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħ l-kalċi reġa' ratti l-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-parti l-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xogħbok tilqana hawn quddiemek biex nagħduk.
U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem il-ġisem quddiem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa l-jum miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom qudiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu. Kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowit jitqaddis ismek, tiġi salvnatek, ikulli tritin kif is-sema hekk fl-ard. Ħobbsna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex li tiġri, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-Apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għad jaslimu l-għaqda li intrid fiha inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi l-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi l-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi l-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu binalla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-Missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem għaddis tiegħek eħlisni meħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf Talla, danu li neħid nubiet tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun iffer.
Nitolbu. Atina mulej l-ispirtu tal-imħabba tiegħek biex kif tmajtna l-koll minn ħobża waħda tas-sema hekk ukoll fit-tjiba tiegħek tagħmilna qalb waħda bejnietna bi Kristu Sidna. Nawgura lill-President u lill-tim tiegħek Eċċellenza kull suċċess din il-festa ta' ċitru, nistieden il kull min jista' jiġi din il-ġurnata sabiħa fil-ġonna sbieħ ta' San Anton biex niltaqgħu ma' xulxin u ingawdu mill-benna ta' ċitru Malti u nitlob ukoll għal paċi fid-dinja, nitolbu ħafna għal paċi fid-dinja. U biex il-gbarat tad-dinja li għandhom il-qawwa jikisruna jippruvaw jaqduna. Qed nitlob ħafna naħseb jien, imma għandna ma naqtgħu qalbna qatt. Għax fuq Alla m'hemm ħadd. Fuq Alla m'hemm ħadd. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Grazzi tal-li kontu magħna l din il-qudiesa mill-kappella fil-Palazz tal-President ġewwa San Anton f'Ħattart. Inħeġġukom biex nhar il-ġimgħa 23 ta' Jannar tattendu għas-servizz ekumeniku li se jsir fil-Bażilika ta' San Pawl fir-Rabat fis-6:30 filgħaxija, immexxi mill-Arċisqof Charles Scicluna flimkien ma' mexxejja ta' knejjes oħra Ortodossi u Protestanti li jinsabu f'pajjiżna. Mulej Ġesu, nitolbuk għall-għaqda fost l-insara. Ejn lilna l-insara imxerdin mad-dinja kollha biex aħna l-koll li nemmnu fik naħdmu li nkunu ħaġa waħda bla ebda firdiet u preġudizzji. Nawguralkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb.